Ħallum 20 sena pajjiżna sar uffiċjalment membru tal-Unjoni Ewropea. Id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kien fil-qalba tal-politika barranija tal-Partit Nazzjonalista sa minn frar tal-1979 meta l-Eżekuttiv Nazzjonali approva riżoluzzjoni mresqa minn Edi Fenekadami. Anke qabel dak iż-żmien, it-tir tal-Partit Nazzjonalista kien illi meta jkun il-waqt Malta tissieħeb fil-Familja Ewropea, kif sqar il-Prim Ministru George Borxolovier meta f'Diċembru tal-1970 kien iffirma il-ftehim ta' assoċjazzjoni mal-Unjoni Ewropea. Il-pass deċisiv għad-dħul kien sar meta fl-1987 il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni ġenerali u wara snin li fihom ħadem biex jirriforma lil Malta radikalment fl-1990 applika formalment ta' sħubija. Bl-Unjoni Ewropea tilqa l-applikazzjoni u tistqar li kienet bdiet il-mixja ta' Malta lejn dan it-tragward. Dan il-proċess kien għala daqqa kbira meta l-Labor rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1996 għalkemm fortunatament dak il-gvern ta' Alfred Sant kellu ħajja tas-sew qasira. U bekk fl-1998 Gvern Nazzjonalista irreattiva l-applikazzjoni. Issa setgħu jkomplu proċeduri kollha sħubija li kienet konfermata f'Marzu tal-2003 meta il-poplu tal-approvazzjoni tiegħu f'referendum li kien imwiegħed mill-Partit Nazzjonalista 5 snin qabel. Minn hawn il-Maltin qatt ma ħarsu lura u fil-lejl ta' 30 ta' April iċċelebrajna bħala poplu biex mat-tokki ta' nofs il-lejl fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 sirna parti minn din il-Familja Ewropea.